Il-każ tad-deputat nazzjonalista Tony Bezzina li kien żvelat mill-Gazzetta kulħadd li vvinta kamra biex prova jibni villa fuq art ODZ ġab ir-rabja ta' bosta. Fosthom ambjentalisti hekk kif Bezzina prova jisfrutta art verġni għal gwadan personali. Dan il-każ għadu ma wassal għall-ebda azzjoni mingħand il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil bid-deputati tiegħu isibu kien fil-libel li l-istess Bezzina qal li se jiftaħ kontra l-Prim Ministru. Bħalma għamel Clyde Puli. Jina safejn jien informat Tony Bezzina ħajiftaħ libel dwar dan il-każ ta' art, dwar dak li għattu intom, dwar dak li qal il-Prim Ministru u allura ovvjament dak il-libel li kun jista' jiġi deċiż min gideb u mill-leb. Ir-ritratti saħansitra dak li ppubblika Bezzina nnifsu, però ma juru l-ebda kamra imma biss ħajt. Staqsejna lil Puli xi jgħid dwar dan. Onorevoli, ħajtu kamra lik l-istess ħaġa? Ħajtu kamra huma l-istess ħaġa? U ġibtek għandkom libel, u tattent kif tagħmel mhux taqla libel ieħor ovvjament dak li qed tajt. Fi stqarrija, il-Partit Laburista irremarka li Simon Busuttil flok ikeċċi nies bħal Tony Bezzina, Beppe Fenek Adami, Tonio Fenek, George Pulicino u Jason Azzoppardi jażel li jisfiduċja x-xogħol ta' ħaddieħor. Wara l-isfiduċja fil-Pulizija, fl-Armata, fit-tmexxija u l-ġurnalisti tal-BBS, fil-ħaddiema tal-Ene Malta, fil-ħaddiema tal-Awtorità tal-Ippjanar, fil-ħaddiema tal-ERA, fil-ħaddiema tal-isptarijiet tagħna, fl-investituri Maltin u barranin, issa kien imiss li jisfiduċja l-Awtorità tax-Xandir. Dan hekk kif il-kap tal-Oppożizzjoni qal li ġala darba jkun fit-tmun ta' pajjiżna se jkeċċi liċ-chairperson tal-Awtorità mingħajr notice.